Is-sit internazzjonali Business Insider innota kif Silicon Valley fl-Istati Uniti tal-Amerika mhux l-uniku post fejn hu avvanzat fit-teknoloġija tal-futur tal-intelligenza artifiċjali. Anzi jisħaq li l-gżira żgħira f'nofs il-Mediterran ta' Malta diġà għandha iżjed startups per capita f'dan ir-rigward milli għandha l-akbar demokrazija fid-dinja. Is-sit li hu bbażat fi New York iżda rinomat madwar id-dinja u jispeċjalizza fis-setturi tal-finanzi u n-negozji bassar li pajjiżna jista' jkun iċ-ċentru ewlieni fid-dinja fit-teknoloġija avvanzata fi ftit ta' snin oħra. Jisħaq li pajjiżna diġà hu inklinat sew f'dan ir-rigward bin-negozji, l-Università u l-Gvern Malti qed iħadnu l-intelligenza artifiċjali bħala mezz kif jiffaċilita il-ħajja, itejjeb l-edukazzjoni u saħansitra jsolvi problemi ta' kuljum, bħat traffiku fil-ħinijiet l-aktar beżlin. Fost il-kumpaniji startups dwar l-AI li għandhom bażi f'Malta, hemm taħlita bejn dawk li joħolqu t-teknoloġija għall-użu intern u dawk li jiżviluppaw teknoloġija li tinbih lil kumpaniji oħrajn. Il-Malta Enterprise, il-Malta Digital Innovation Authority u entitajiet oħrajn tal-gvern qed jimbottaw il-viżibilità ta' pajjiżna firi lokali u internazzjonali biex startups avvanzati jisiru jafu aktar dwar l-inċentivi u l-ekosistema b'saħħitha li hawn f'Malta. Il-Business Insider jinnota li popolazzjoni ta' ftit aktar minn 500,000. Malta diġà għandha 56 startup jispeċjalizzaw fl-AI. Dawn jammontaw għal startup għal kull 9,500 ċittadin. Wara l-Istati Uniti popolazzjoni ta' 330 miljun għandha startup għal kull 14,000 ċittadin. Ikompli li waqt li pajjiżna qed jibqa' jattira barranin sinjuri, il-passaport Malti s-sena li għaddiet kienu ukoll it-tieni l-aktar infittex mill-Amerikani, il-Gvern Laburista ilu sew jinvesti fl-intelligenza artifiċjali. Business Insider innota wkoll kif l-aħħar snin pajjiżna nieda l-viżjoni tiegħu għas-settur biex isir il-post fejn kumpaniji lokali u barranin jistgħu jiżviluppaw, joħolqu u jittestjaw l-innovazzjonijiet tagħhom u eventwalment jitferxu minn Malta mal-erba' tirjieħ tal-globu. Wara l-pawża fil-pandemija Malta issa qed taħdem fuq strateġija ġdida kif irrapportat minn Bloomberg u dawk fiċ-ċentru ta' dan l-impenn ġdid huma ffokati biex jużaw it-teknoloġija b'mod sigur. Business Insider kwota l-professur Alexej Dingli mill-Università ta' Malta jgħid li l-viżjoni ta' Malta li tirrikonoxxi l-importanza tal-intelligenza artifiċjali qed tagħtiha l-benefiċċju li tkun leader fl-industrija tal-lum.